Saċerdot qiegħed jiġi investigat fuq allegat serqa ta' relikwa li seħħet nhar is-Sibt li għadda mill-Knisja Salesjana tal-Madonna ta' Porto Salvo, magħrufa aħjar bħala l-Knisja ta' San Filippo l-Isla. Dun Andrew Borg allegatament seraq berettin tal-ħarir mis-sagristija tal-Knisja wara funzjoni fl-istess Knisja. Berettin li huwa meqjus bħala relikwa ta' San Filippo Neri, qaddis li twieled fis-seklu 16 Firenze u kien ikkanonizzat fl-1622. Il-berettin allegatament instaff fil-karozza tas-saċerdot ftit wara li ttieħed minn postu bil-pulizija ġew informati bil-każ, fetħu investigazzjoni u sejħu lil Dun Andrew Borg għal aktar stħarriġ. Din l-istorja ġi żvelata mit-Times of Malta bil-kurja tissospendi l-qassis immedjatament sakemm jitlestew l-investigazzjonijiet kollha. Il-berettin li jmur lura għal bidu tas-seklu 20 kien esebit f'kaxxa ta' ħġieġ u jidher li Borg telaq bih f'basket qiegħda fil-karozza biex mar jiekol ma' grupp ta' nies li kienu għadhom kif attendew il-funzjoni. Individwu nduna li dan il-berettin naqqas mis-sagristija u avża lis Salesjani dwar dak li kien ġara. Fl-istess waqt, sorsi għas-sit timesofmalta.com qalu li l-berettin instaff fil-karozza ftit wara u kien għalhekk li ddaħħal rapport mal-pulizija. L-Arċidjoċesi qalet li Dun Andrew Borg qiegħed fuq lif amministrattiv u l-Arċipret tal-Parroċċja ta' San Gaetano assuma l-irwol ta' rettur tas-Santwarju tal-Madonna tas-Samra fil-Ħamrun minflok is-saċerdot. Dan il-berettin jitqies bħala relikwa għaliex kien f'kuntatt mal-korp tal-qaddis jew ma' oġġetti jew ħwejjeġ li kien jipposjedi San Filippo Neri. Din mhix l-unika relikwa tal-qaddis fil-Knisja ta' San Filippo għaliex il-Knisja tipposjedi maskra tax-xema li ttieħdet minn fuq wiċċ il-korp tal-qaddis ftit wara li miet.